Għalkemm fejt, kif inhi ma nbiddilha ma' xejn u ma' ħadd, ċorta nibqa' kieku teżisti xi ħaġa li nista' nneħħiela, ħanneħħiela. Għas li dak il-mument li tkun ilek tistenna pregnancy sħiħa jisu steraq minni. L-aħbar toħodha meta toħodha dejjem ħadd toħodha ħażin u dejjem ħadd tkun xokk. Ġifieri kienet l-iktar deċiżjoni diffiċli li kelli nieħu f'ħajti. Nista' nimmaġina. Sewwa, infatti Teo ġie 4 snin u nofs wara fejt. Kont inħoss deep down li baby ġdid il-familja tagħna kellha bżonnu. Kellha qatt esperjenza twelid normali, nara il-baby il-ħaċertu milestones mingħajr ħafna xogħol u effett. U nnotajna li fejt diġà għamlet progress kbir kemm ilu Teo f'ħajjitna. Nixtieq nirringrazzja lil Nias House of Beauty għas-servizzi ta' sbuħija u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum fuq kelmiet ma' bambinelli għandi miegħi lil Graziella. Il-Graziella l-ewwel grazzi tal-ilqak l-istadina tiegħi. Kien ta' pjaċir kbir illi ġejt hawnhekk illum u ħanitkellmu fuq li se nitkellmu. Ovvjament għal min jafek diġà Graziella għandha l-paġna tagħha Append Up with Faith. Inti mama ta' żewġ titfal, il-mama ta' Fejt u riċentament ta' Teo, kemm għandu żmien Teo? Teo għandu sena u 3 xhur. U Fejt għandha 5 and a half. Ħatalaq 6. Ħatalaq 6 delwa. Fejt hija tifla bid-Down syndrome. Yes. U llum propju ħanitkellmu fuq id-Down syndrome, ikon iktar għalfien, naħseb illi bħala ġenituri bħala ommijiet aħna once li naraw it-test, il-pregnancy test. L-ewwel affarijiet li bdew jgħaddulna ġo moħħna u jekk il-baby u x'kollox sew, u mbagħad forsi jekk hux boy u girl. Naħseb dawk l-ikbar żewġ kuriżitajiet li jkollna. U immorru għall-ultrasound b'ħafna ansjetà biex naraw sakemm jgħidilna li kollox sew, għaw ħafna testijiet li nistgħu nagħmlu biex ikollna indikazzjoni jekk hux sejjer kollox sew jew le, per ultimately ovvjament il-test ultimate huwa x'in il-baby twelid. Sewwa, kważi anke l-ġender illum il-ġurnata hawn min jagħmlu taqala seħħa jgħidulhom boy pereżempju u titwieled tifla. Jiġifieri dawn affarijiet li qisna nibdew nfittxu mill-ewwel u jkollna kuriżità sakemm il-biża li taħkimna waqt titqala biex naraw li kollox sew. Inti li għaddejt minna bħala persuna, inti sir taf waqt titqala, jew sir taf malli twildet it-tifla? Aħna sirna nafu malli twildet. Malli twildet ġifieri l-ewwel qalu li raġel għax jiena wellidt ta' ċesarja. All right, u kont rieqda inti jew nofshom? Le, kont nofsni rieqda, imma sakemm għalquni u lestewni mill-operation biex niftehmu. Leħu għallu l-raġel. All right. Mbagħad ovvjament xeħriġt fir-recovery area taw l-aħbar lili wkoll. Ma ġifieri kont qed nilaqas rajt tal-baby qabel ma. All right, ġifieri qabel tawk il-baby feed. Ir-raġel kellu l-baby feed diġà. Imma fiex ħażin il-baby speċi il-pediatrician qalt li rawla l-features tad-Down syndrome. All right, all right. U kif ħassejt li kienet fis-sens l-esperjenza preferejt li pereżempju tawilek feedek ħarist lejha u qalulek wara jew jiena din xi ħaġa li dejjem għedt li nħoss li dak il-mument li tkun ilek tistenna pregnancy sħiħa jisu steraq minni. Jiena preferejt li kieku tawli l-baby dik it-tifla tiegħi għaddejt minn ġurnata martirju sakemm kelli lilha taf kif. Naħseb li kieku tawli mhux naħseb li kieku tawili dak il-ħin. Ma kontx ħanara Down syndrome l-ewwel ħaġa, kont ħanara lila u kont ħanibbondja iktar magħha taf kif. Imma id-diagnosis ġiet qabel il-baby fil-verità. Allura issa diġà kien hemm issa barrier dak il-ħin. Ma stajtx tifraħ biha. Ma stajtx tifraħ, eżatt. Kellek ix-xokk. Eżatt, ix-xokk, eżatt. U bħala support irċevejtu mill-ewwel jew kellkom tfittxu intom? Ara bħala support iktar fil-bidu inizjalment iktar sibt mill-familjari. Ġifieri ir-raġel, mbagħad jidħlu l-ġenituri, kulħadd ikun taħt xokk ta' ġifieri. Għax ħadd ma kienet jistenna l-aħbar taf kif. Kulħadd biċċa ġratinna, jisa ġraċċi traġedja, llum looking back night. Fejt jaħsra vera ma kienx traġedja għall-familja tagħna, ma in-natura ili u imbagħad isek trid tistaqsi inti għall-għajnuna.
staqsejt għax kelli bżonna, imma mbagħad once li staqsejt sibta, ġifieri kemm minnaħa tal-perinatal u kemm minnaħa tal-Down Syndrome Association. Alright, żgura x'inti apparti li t-tifla jkollha bżonn ovvjament ċertu għajnuniet ħabba milestones u affarijiet biex titgħallem. Ikun hemm bżonn għajnuna tiegħek ovvjament ix-xokk. Eżatt. U jaf dak il-ħin naħseb li tħossok okej, imma mal-ħin Li jiena ma forsi ħassejtx okej mill-ewwel. mill-ewwel istra, mill-xokk mill-ewwel affettwa. ħafna. Lex ikun hawn min jisu dak il-ħin jgħid alright issa dan, u bat jisu forsi xi nies ipruħu waħdu d-dar. Mhux kulħadd jipproċessa ċertu aħbarijiet bl-istess mod. Eżempju, ir-raġel tiegħi ma ħadix bl-istess mod tiegħi, kien okej. Okej, fimt? Imma eventually sa l-aħbar kulħadd ikun ħada u x-xokk il-kulħadd jaffettwa b'mod differenti. U mhux kull madar oħra li kellha l-istess esperjenza tiegħi ħassitha bħali l-ħanqas. Taf kif? Xi ħaġa ħafna suġġettiva din. Fil-fatt, x'taħseb konti preferi li sir taf waqt itqala? Definitely. Definitely istra. Il-ġurnata ngħidlek. Okay. Ħafna nies ma jaqblux miegħi xejdulek imma kieku għamilt pregnancy, speċi qalbek imtert, eċetera. Jiena nemmen li l-aħbar toħodha meta toħodha dejjem ħadd toħodha ħażin u dejjem ħadd tkun xokk. Ġifieri jekk hux waqt il-pregnancy, jekk hux mat-twelid, xorta ħadd tkun daqqa tax-xokk sewwa. Però nemmen li la jiena u lanqas fejt ma kien ħaqna dak il-moment ikraħ meta twildet. Fimt? Ġifieri kieku konna f'qabel, jien kont ikun naf x'qed nistenna, ġifieri l-expectation tiegħi kienet diġà set. Okay. Taf kif mhux inti qed tistenna ħaġa u f'daqqa waħda tiġi xi ħaġa totalment differenti. Fimtek, u żgur eħe. U din fuq mhux oġġett qed nitkellmu din persuna li għandna ħajjitna flimkien u ħajjitna b'din il-kundizzjoni, ġifieri biex tipproċessa dak kollu fiex irrajt il-baby, it's quite difficult. Jiena fil-fatt din naħseb kieku tiġri fuqi qasin kun naf, fil-fatt vera spjegajta tajjeb għax jiena persuna nħobb nkun preparat kif qed tajt inti dik is-surprise li ovvjament ikollok higher expectation u mbagħad ħatinżel. Naħseb li x-xokk hemmhekk ħadd tieħdu iktar. Imma mbagħad fl-istess ħin nifhem il min jgħid tal-inqas isek tagħmel tqala ma tinkwetax. Imma Ara, naħseb preferejt nagħmel tqala ninkwieta milli ħajti b'dak ir-regret li jien ma fraħġ bit-tifla pereżempju għax illum ngħid fejt hija rigal, fejt hija xi ħaġa li mhux tal-li mlit li ħajti, bidlit li ta' taħt fuq imma taf kif kienet xi ħaġa li vera kelli nifraħ biha fil-verità. Taf kif ma kienx ħaqqa hekk. Id-Down syndrome hija extra chromosome. Issa, lilin mix-xjenza xtejt fuq id-Down syndrome, x'inhi għalik? Down syndrome x'inhi għalija? Mela ħanibda biex ngħid. Realistikament x'inħoss jiena bħala il-mami ta' Fejt. Jien nixtieq li Fejt ma kellix Down syndrome xorta. Jiġifieri għalkemm Fejt hi kif inhi ma nbiddilha ma' xejn u ma' ħadd, xorta nibqa' kieku teżisti xi ħaġa li nista' nneħħiela, ħanneħħiela. Issa r-raġuni jiena llum ngħid qabel kont ngħid pereżempju għal xi jiena għal xi ġara lili. Illum jiena l-Fejt aċċettajta, ħajti aġġastjajta għal mal-bżonnijiet tagħha, jiġifieri essaġġ li ma diġ taffettwani daqshekk. Però meta nara li t-tifla jimna f'ċertu medical conditions li jiġu mad Down syndrome, meta tibda tikber u ċertu differenzi it-tfal jibdew jinnutawhom, meta jsiru ċertu mistoqsijiet li għalkemm inti forsi tkun sirt kapaċi tweġibhom, imma d-daqqa ġo qalbek xorta tħossa. Fimt, u naf li ħanibqa' nħossa dejjem. U iktar ma tikber naf li mhux ma tkunx aċċettata mis-soċjetà tamma jekk illum forsi t-tfal ta' tampara ma jarawx daqshekk id-differenzi, iktar ma tikber. It-tfal ħajarawha, fimt, u di ħassir adolescenti, adulta, adaptada. U naf li l-futur mhuwiex ħajkun faċli. Għalkemm nixtieq li jkun ħafna u qed naħdem ma' ġenituri oħra biex ikun, imma ir-realtà li ġifieri. Għal dik ir-raġuni li ngħid kieku nista' nneħħiela. Biex it-tifla tkun kollha futur iżjed. Però dik l-extra chromosome li għandha Fejt ġabet ħafna extras ukoll magħha. Jiġifieri, illum jiena mammi ta' Teo wkoll. U nħobbhom bl-istess mod u nħobbhom it-tnejn li huma l-mimmi ta' għajnejja. Però Fejt hija differenti, hija speċjali. Jiġifieri mhux speċjali biex in-nies
jikkustawa iktar x'għandha dams jew jitħassruha x'għandha dams. Hija speċjali l-imħabba li tagħti fejt hija hekk ma nafx. Tħoss wisq sensittiva ħafna fejt, jiġifieri jekk jiena mdejqa u ma għadt il-ħadd u murejt il-ħadd, somehow hi tkun taf. U jiena li hija fejt hekk il-komfort tiegħi. Taf kif jiġifieri Għandha dik l-extra ability li tħoss. jiena li id-disability tagħha nara aktar f'abilities għax huma abilities li ma nsibhomx f'nies oħrajn. Jiġifieri din li tħoss, pereżempju, u li tħobb u ma tarax differenzi, ma tarax kundizzjonijiet, tħobb il kulħadd li tfal tbagħti bil-grazzi wkoll sewwa bħal kulħadd, jiġifieri imma m'hemmx għax dik u għax l-oħra, m'hemmx U ġieli staqsik għalfejn hi tidher differenti minn tfal oħra jew mela fejta da ma tafx li tidher differenti, fejta li hija tifla bħal l-oħrajn, tapproċċja l-tfal jiġifieri vera outgoing, xejn kollox bħal tfal l-oħra tagħmel. Però issa notajna li qed tinduna li hemm ċertu xebħ naħseb ma' ċertu tfal, ovvjament li għandhom id-downs, jiġifieri jekk inkunu jiena fuq social media u tara ritratt ta' xi tifla oħra li għandha downs, tgħidli fejt. Jiġifieri għalija fimt tara li iktar naħseb qed tinduna bis-similarities milli mid-differenzi fil-verità. Okay, all right, li qed tassoċja ruħha pereżempju ma' tfal illi jidhru bħala. U jiena ngħidilha li dik it-tifla mhijiex fejt, dik it-tifla għandha Down syndrome bħal fejt. Jiena nintroduċijiela issa ma noqgħodx nidħol fid-dettall ovvjament għax she's a 5-year-old after all, ġifieri taf kif. Imma ngħidilha li għandha Down syndrome mhux dik parti minnha. U li jikber it-tifel ovvjament probabbli wkoll ħajda jsaqsi, ġifieri ħajsaqsi għalfejn pereżempju oħtu tidher differenti. Ħsibt kif ħadd tispjegaħielu jew Ara, jiena iżu kelli opportunitajiet oħra biex nispjega lil tfal oħra għal xiex fejt hija differenti. Ġifieri anke tkellimt jiena for Down Syndrome Day pereżempju, tkellimt ftit ma' tfal ta' klassijiet u fl-iskejjel. U anke tfal tal-familja tal-familja żgur, xi jaf għandha l-kuġini. Mhux hekk u t-tfal jinnutaw mid-differenzi. U jiena dejjem ngħid li speċi aħna kollha differenti. Ekku. Istiktar ma jkunu żar it-tfal jien naf ngħidilhom min għandu xaru isfar, min għandu xaru kannella, min għandu għajnej ħodor, taf kif. U fejt għandha Down syndrome, ġifieri dak li jagħmilha differenti mill-oħrajn. Ġifieri jiena nispjega b'dak il-mod li la għandha xejn inqas u laqqas għandha xejn iktar. Fimt, hija l-istess imma aħna kollha differenti u li għamilna differenti speċi s-sabiħ tagħna huwa fid-differenzi wkoll. Ekku. Nipprova nispjega b'dak il-mod. Sa Teo bl-istess mod żgur ma nispjegawha. Meta iddeċidejt l-ewwel nett Teo pjanajt għalih? Teo pjanat. Pjanat. U qed insaqsik il għaliex ovvjament biex niġi għattini mistoqsija. Illi hija kif iddeċidejt illi tmur għattini tal-bija għax jiena naf nies illi forsi għandhom tfal jekk mhux bid-Down syndrome b'mart rari li forsi minn barra ma jkunx jidher imma ikun hemm il-problemi xorta internament. Li jibżgħu marru għattini tal-bija, jkun hemm ċertu anzjetà jgħidulek anke l-fatt illi il-biża li nagħmel tqala mbeżżat kexkixni. U jiena nammirak illi you went for it u mort minn dak l-aspett li things can go right. Ġifieri. Ara, ħanibda biex ngħid li kienet l-iktar deċiżjoni diffiċli li kelli nieħu f'ħajti. Nista' nimmaġina. Sewwa, ġifieri infatti Teo ġie 4 snin u nofs wara fejt. Kieku il-pjan ma kienx hekk li xtaqna li wara l-ewwel baby ma nħallux ħafna biex ikollna t-tieni baby. Imma tant domna Going back and forth. immexxu speċi ħarġu anke problemi fiżiċi fuqi, bejba fibromyalgia, ġifieri ma kienx easy sewwa. Ġifieri kienet diffiċli biex niddeċiedu għal tieni baby għal ħafna fatturi wkoll. L-ewwel ħaġa l-biża' li jerġa' jiġri xi ħaġa bħalma ġara fil-każ ta' fejt. Għax kont ngħid waħda issa adattajna, taf kif aċċettajna ma' tnejn. It-toll tagħha tħossu inti. Fiżikament, mentalment, kollox, ġifieri kont ngħid għal tnejn ma niflax żgur. Ġifieri dik waħda. Tu bej l-età tiegħi għax jiena kont almost 40 meta
iddeċidejna li jkolli lil Teo. All right, ġifieri inti kellek kemm li għandha żmien fejt għandha 5 and a half. Ġifieri kellek 35, ġifieri fil-verità. Kelli 35. Kont iżgħar minn meta kellek lil Eżatt, Teo. u peress li nisimgħu ħafna li l-età hija fattur Iva. li jista' jikkawża Down syndrome ċertu problemi. Kont ngħid mela tajjeb, mela ta' 35 kelli t-tifla bid-Downs u issa. Mela ta' 40 xejn. Ta' 40 x'ħajġri. Allura dik kienet xi ħaġa wkoll li żżommni lura. Jekk hux ħallaħħa fejt u n-needs tagħha mal-baby l-ġdid, ikun hemm ħafna affarijiet, però kont inħoss deep down li baby ġdid. Il-familja tagħna kellha bżonnu. Ħajati ta' ma' ġdida wkoll. Kif? Ħajati ta' ma' ġdida. Kellna bżonn. Fejt ħajkollha il-xi ħadd ieħor li jħobba sew għax huwa. Eżatt, għalkemm jiena qatt ma rid xi ħaġa oħra li domt naħsibha għalfejn biex ikolli t-tieni baby, li jien qatt ma rid caregiver għalfejn. All right. Jiġifieri jiena t-tieni baby ma miltux biex ikolli xi ħadd joħsib lil fejn. Okay. Issa jekk jikber U dan jiddeċidi li joħsib. Imma ma xtaqx tabbih b'dik Imma ir-responsabilità. definitely ma rridx u qatt min ħan imponilu li isma' inti huwa allura trid tuħsiba. Tajjeb, nara li l-bond ta' bejniethom hija sabiħa u kbira biżżejjed u Fera b'saħħitha. tuħsibu. Taf kif tuħsibu jħobba wkoll, ġifieri nixtieqhom li jikbru kif qed jikbru bħalissa, taf kif. Imma ġifieri kien hemm ħafna minn dawn il-ħsibijiet, fimt, qabel ma ddeċidejna. U mbagħad kienet joqrob il-birthday tal-40 u speċi edna it's now or never. Għat jekk ma ninqabax pregnant sakemm nalaq 40, it's not going to happen. U 3 xhur qabel nqbad pregnant. U għat mela it's meant to be, speċi. U mbagħad tibda l-istorja tal-pregnancy u How was the journey? the journey was very difficult. Għax għalkemm kien pjanat u iddeċidejna wara dawn l-istabijiet kollha li għandi kif għedlek, fiex ħiżirt naf li jien pregnant, qabadni panic li ma bħalu, ġifieri x'għamilt bidi, jien nitġennen, dak it-tip, ġifieri. Jerġa' jibda jidħol id-dubju. Daqshekk, u issa there's no going back. Ekku, Fimt? Ġifieri qabel kont fi stat li għaddi nista' niddeċiedi, missa daqshekk it happened. Taf kif? U kif se nagħmel bżonn. U sa dan it-tant, l-ewwel trimester kien vera diffiċli għax kont muġuha ħafna, ġifieri kelli naqaf mix-xogħol, kelli taf kif it was very difficult to cope with, diħla u ħirġa l-isptar, ħadd ma jaf x'inhu jiġri. Fl-aħħar irrealizzajna li kienet flare-up tal-fibromyalgia li bil-change fil-hormones. Bil-change fil-hormones. Imma dak il-ħin min jaffoq fejn maru. Sa MRI kelli nagħmel waqt l-ewwel trimester, ġifieri kulħadd jgħidik oqgħod attenta minn ċertu affarijiet. Jiena kont literalment exposed għal ħafna taf kif. U b'dejt il-vjaġġ tiegħi mal-perinatal irġajt li kienu godsend waqt il-pregnancy tiegħi, jiġifieri għenuni ħafna, kienu ta' support, m'għandix kliem biex nirringrazzjahom. U bil-mod il-mod, mbagħad bdejna mixin. U naħseb l-ewwel trimester li kien vera diffiċli, għax imbagħad isu ma' 12th week lu ġieħ waqaf. U stajt tgawdi tqala. U nimmaġina li ovvjament għamilt testijiet. Din id-darba għamilt l-iktar test accurate li hawn Malta biex inkun naf jekk il-baby għandux Down syndrome jew le. Sakemm irċevejt ir-riżultat kont semmut literalment. Meta rċevejna r-riżultat b'Kate Bikja li naħseb ħareġ l-istress kollu ta' 4 snin. U fl-istess ħin bkejt ħafna b'sens ta' guilt. Lil-fejt bdejt nannaqa' miegħi u bdejt ngħidilha mhux ma rridx baby ieħor bħalek għax Eżatt, l-emozzjonijiet. L-tieni fejt huwa wisq sabiħ, ġifieri li kieku nista' nrabbi tifel jew tifel oħra li għandu Downs, I would go for it, fimt? Imma li jkolli baby ieħor jien biologically xtaqt nesperjenza twelid normali, fimt xtaqt nara il-baby l-ħaċertu milestones mingħajr ħafna xogħol u effort, taf kif ġifieri. Bkejt ħafna meta sejtna, imma it was a relief. It was a relief. U bħad ċorta l-moħi jibda jgħid isma' mhux Downs biss ta' jeżisti, jeżdu ħafna affarijiet oħra.
Ġifieri konna qegħdin ngħidu. U meta inti tkun konxja iktar, għax jien ovvjament issa jenna 5 snin imorru terapiji u tiltaqa' ma' kundizzjonijiet diversi. Fimt ta' min tidher ta' min le. Ħafna ma jidhrux fil-verità, ħafna ma jidhrux. U hemm oħrajn li jidhru ma' diżabiltajiet differenti li jistgħu missu lil kulħadd fil-verità, x'kulħadd fid-dinja qiegħed. Fimt, ġifieri sa qabel ma twellet dejjem għandek il-question mark, il-riskju, jekk hux kollox ħajkun sew jew le. Taf kif? U naħseb kważi nazzarta ngħid li xi kultant anke wara li twellet, ikun hemm affarijiet li qed innutom wara li tibda issir eżempju dil-milestones mhux qed issir, ġifieri tkun kaxxa magħluqa li inċertu fil-verità inserħu moħħna minn ċertu aspetti, ngħidu għarajt mela dik m'hemmx, dik m'hemmx. Imma jkun hemm affarijiet oħra. Imma pereżempju nista' ngħidlek li għamilt sena u 3 xhur s'issa nfakkar li nnifsi gawdi t-trobbija ta' Teo, gawdi l-mument għax il-ħin kollu imma dak tajta jagħmel hekk għax tajta xek, għax inti tkun iktar aware minn ċertu affarijiet. Bla dubju. Jiġifieri u llum anke bejn social media għaw iktar awareness, which is very, very good. Fimt? Imma ġili anka jina stess, bl-awareness li nqajjem fuq downs, ġili nibda ngħid nispera minni qed noħloq ansjetà lil min hu pregnant pereżempju, jew lil min qed jaħseb biex ikollu tfal. Ħanejdek din hija xi ħaġa li mhux kulħadd jieħodha l-istess, hija xi ħaġa suġġettiva ħafna. Min jgħidlek jien nippreferi ma nkun naf xejn. U mbagħad come what may u mbagħad naraw. Imma hawn min jippreferi jkun jaf kollox bħal what can go wrong in a pregnancy. Min jgħidlek le issemmilix pereżempju miscarriages jew affarijiet oħrajn. Jew xi jiġri pereżempju insomma naħseb is-sena l-oħra jiġi għax ħanibqa' ngħid riċentament. Ħassejt li kien hemm il-bżonn li nagħmlu podcast fuq xi jiġri jekk it-tarbija jkollha bżonn NPICU. Għax orajt insemmu li tista' tmur imma ma nafux il-proċess. Xi jiġri jekk U naf min kien under shock għax l-istess kien misruq minn dak il-moment li qed tgħid inti li t-tarbija ma żammix miegħu għax ġrew bih l-NPICU. Infatti jiena naqbel ħafna li anke waqt il-parent craft pereżempju, waqt is-sessions, tajjeb li l-parents nippreparawhom kif ibidlu n-nepi u jtagħtu l-botil u jaħsluh il-baby u kollox, imma what if things don't go as expected. Xi jiġri f'dak il-każ? X'tib ta' support hemm? Xi trid tagħmel il-mother? Eżatt. Ħalli forsi ma nidħlux f'dettall. Imma jew ikun hemm ma nafx gruppi jiena dejjem li tista' tkun optional. Tkun optional. Jekk inti tkun taf, dik issuġġerejta ħafna drabi u naqbel perfettament. Għax hawn min ikun jixtieq ikun preparat kif qed tajt inti u hawn min le. U din ta' social media ġifieri going back ngħid optional ukoll fil-verità, ġifieri jekk inti m'intix da segwi ċertu accounts tista' wkoll ma segwihomx, ġifieri nibqa' nagħmilha din il-ħaġa mbagħad għax nemmen li qed tgħin il-ħafna nies. Jiena nemmen li qed tgħin il-ħafna nies. Anke persuna jekk forsi ħadet l-aħbar li forsi waqt ultrasound jew xi ħaġa. Il-fatt għalija personali li hemm persuna li tista' tara l-ħajja tagħha. U fil-verità tagħti kuraġġ qiegħda aktar milli minna fiqta għal-bom, tibdejt, alright, mela daw it-tfal xort għandhom element ta' ħajja normali, taf kif? Li jiena li għafjan nefisa, jiena kieku kelli naddi minn din l-esperienza, li naf li jem inti, jiena li għatitini sarħan ta' moħ, li nejt, alright, mela jekk nħosni dare mal-ħajt, naf li jem Graziella. Li għaddit minn din l-esperjenza qabli. Infatti mhux madel jew tnejn kuntattjawni kemm meta kien hemm prenatal diagnosis, ġifieri qabel it-twelid, u kemm jekk ingħatatilhom diagnosis mal-birth. U jgħiduli u li nagħmlilhom ħafna kuraġġ u jiena dak il-ħin hekk isu ngħid mill-esperjenza tiegħi isni midbatija li għaddejt ukoll isu ħareġ xi ħaġa ta' ġid. U ngħid li qed nagħmel ġid ġifi għax jikkuntattjaw min-nies li tenkju tal-iqsam magħna dik il-ħaġa għax jien insab. U ġieli tiskanta l-esperjenzi ma jkunux ġifieri relatati mad-downs ta' biss. Imma tiskanta kemm in-nies kapaċi jirrelataw meta inti tkun realistika meta taqsam l-esperjenza personali, fimt sekk tmiss ħafna lil nies differenti għax dak kulħadd għaddej mill-istorja tiegħu. Kulħadd għandu l-istorja tiegħu. U jista' jkun kif qed inti ma tkunx dawn, tista' tkun xi ħaġa oħra. Imma li dak li jkun iħossu miegħek waħdu li forsi għandu ċertu dbatijiet.
hija biżejjed. U dbatijiet fil-ġemp, ġifieri, kif qed inti l-ewwel fiex jaraw l-account tagħna. Ħafna nies issa jaraw li aħna ngħixu bħal familji l-oħra. Ġifieri nagħmlu kollox xorta nadattaw għall bżonnijiet ta' fejt imma tista' tgħid li nagħmlu dak kollu li jagħmlu familji oħrajn. Ġifieri fejn jiena ħsibt meta twildet fejt tista' il-futur tagħna sekk spiċċa u li ħansifru u l-ħruġ tagħna differenti. Taf kif, it's not the case. Issa minni qed niġġeneralizza sewwa għax hawn kundizzjonijiet u jiddependi l-komplikazzjonijiet. Fimt, ġifieri għax ma rridx nistema li għax fejt għandha downs u kif inhi, it-tfal li għandhom downs huma kollha l-istess. U għandek il-karattru ta' tfal. Fimt, hemm il-karattru, hemm il-familja trobbija, ġifieri kollox. Is-support. Is-support, fimt, ġifieri ma rridx niġġeneralizza lanqas. Però aħna ngħixu bħal familji l-oħrajn, ġifieri dik il-biża għalmenu neħkejta minni u nipprova nnekkija minn nies oħrajn. Fil-fatt kien hemm xi ħaġa li pereżempju malli sir taf apparti di li qed issemmi li bżajt minna rigward id-Down syndrome u mbagħad qed alright ma kienx daqshekk kbir, fis-sens xi ħaġa kbir. Jien naf, eżempju waħda minnhom għax anke naħseb anke jkun dik l-ewwel ħaġa li ġie moħħi li tipo mhux ħankun nista' ngħix bħal familji oħrajn. Ara, nibda biex ngħid li fil-bidu jgħidulek dawn nisma' jibatu bekk u jimrulek ras daqsix. Nixtieq li kieku ma jiġġeneralizzawx daqshekk. Sewwa, ġifieri l-ewwel isiru t-testijiet u mbagħad ħalli nimxu skont ir-riżultat. Imma ma jfissirx li għax it-tifla jew it-tifel għandu downs li huma l-istess bħal tfal kollha, jiġifieri min ibati bħaġa min ibati b'oħra taf kif. Jiġifieri naħseb li ma jkunx hemm ċertu ġeneralizzazzjoni. Naqbel ħafna jiena jimlulek rasek anzjeta żejda, taf kif u inti dak iż-żmien tibda tara kollox tjaqfu hekk. U żgur għax inti diġà l-aħbar waħedha tkun diġà xokk. U l-fatt li hemm il-problemi relatati magħha. Eżatt. Il-bqija kollox kaxxa magħluqa, imma xi darba qalli imma tfal mhux kollha kaxxa magħluqa. Mhux kulħadd kaxxa magħluqa. U naħseb dik kienet l-iktar frażi li lili tatni kuraġġ biex ngħix ġurnata b'ġurnata. Għax kont ngħid, okej, kieku fejt m'għandix kondizzjoni, illum naf x'għandi, għadha ma nafx ħajjiġri, fid-dinja qegħdin u llum naf iktar minn qabel qegħdin fid-dinja u kulħadd l-istess. Llum qegħdin hawn nies li bħalissa għexu ħajjithom kompletament kollha normali, llum qed jieħdu diagnożi ta' kanser pereżempju. Hawn kellu accident u spiċċa ma jistax jimxi. Eżatt. Jiġifieri huma kaxxa magħluqa. Jiġifieri ma kaxxa magħluqa, inutli ħanoqgħod nitkisser fuq. Ara, jekk ngħidlek ma titkissirx u ma taħsibx fuq il-futur inkun ikbar giddieba għax jiġu ġranet fejn nibki ħabba l-futur ta' fejt. Sewwa, imma il-ġranet l-oħra li huma l-maġġoranza nipprova ngawdi l-mument ngħix il-ġurnata għadha naraw li jinqala u deal with it meta jinqala, taf kif? U llum li qed trabbi tifel li m'għandux id-Down syndrome u da. X'inhuma l-ikbar affarijiet li tinnota bejniethom? U mhux b'sens ta' differenza jew li għax din vera noqgħod attenta ħafna kif nitkellem fuqha. It-tfal kollu ma differenti, jien anke bej il-kbir u żgħir innotajt id-differenzi għax hemm il-karattru. Iżjed bħala isom jien naf eżempju milestones. Iż-żgħir x'inna raħ jagħmel ċertu affarijiet u jiena l-idea ta' trobbija hija fuq fejt. Ġifieri, meta t-tifel jagħmel xi ħaġa jien naf eżempju ta' 6 months beda jċabċab u affarijiet minn da. Iżni ġilli ndur fuq il-mamma ngħidilha ma daw hekk ta' dil-età jagħmluha fimt għax jiena jiżni dejja weħilt mal-milestones ta' fejt. Sewwa. U t-tifel jiġu naturali. U fil-verità, ġifieri realistikament, it is sorry. A breath of fresh air. Il-laħoġ differenza. Ġifieri it-tfal kollha fihom ix-xogħol u kollha fihom taf kif tagħhom. Imma meta trabbi tfal b'kundizzjoni u tfal li m'għandhomx id-differenza hija enormi. Tara jilħaq il-milestones tifra, imma kollox ġi easy, ġi kollox mingħajr ħafna naturali, mingħajr ħafna effett. Issa din il-ħaġa li inna ta' minna kuntenti ħafna u fl-istess ħin iġġanna napprezzaw iktar lil fejt. Li bl-effert kollu, bix-xogħol kollu li għamlet, xorta laħqet l-istess milestones ta' huwa. Fimt?
Jiġifieri nippruvaw nħarsu lejha b'dak il-mod, għax jiena kif qedtlek noqgħod attenta ħafna kif nitkellem fuq din il-ħaġa. Però iva hija xi ħaġa sabiħa ħafna li llum qed irrabbi lil Teo jilħaq il-milestones hekk u mingħajr nibqgħu fid-dar. Eżatt. Jagħmlu waħdu. Tkun qed tħossha ħafna iktar faċli ovvjament bħala. Xi ħaġa sabiħa u ifejjaqlek qalbek u jien nħossu li Teo ġie għandi biex ifejjaqli qalbi, ġifieri vera kien hekk bżonn kbir għalina bħala familja. Bla dubju, naħseb anke għalik, naħseb tħossok isu accomplished illi inti taf ukoll illi kont kapaċi twellet tarbija li m'għandix Down syndrome, fis-sens għax min jaf aħna bħala l-ommijiet inħobbu nitfgħu ħafna l-blame fuqna. Allura Ara jiena wara ftit li wellitt il-fejt, kont iddeċidejt li I will not look back on why things happened the way they did. Sewwa, jiġifieri għax jekk taqbad taħseb ma tiqaf qatt. Jekk taqbad taħseb ma taqbad u hija xi ħaġa li it comes from the chromosome, mid-DNA. Once li jkun infusion ta' DNA, that's it. Id-Down syndrome hija xi ħaġa se tiġri lil kulħadd għandu ċ-ċans li fil-fatt inti qed li konna nitkellmu qabel m'għandekx family history. No, xejn. U din qed ngħidha mhux biex imbeżżaw, imma jkun hawn min ikollu family history. Ma jkollhomx tfal. Ikun hawn min kollu family history tgħix kemm jibża. Taf kif allura. Le, aħna ma kienna xejn ġifieri l-ewwel ħaġa li staqsewna meta twieldet imma la jiena u lanqas ir-raġel ma kellna l-ħadd mill-familji tagħna u qalu li it was random. Ġifieri it had to happen, you know. Allura kont waqaft nistaqsi għalfejn. Kelli ftit, nibdaj forsi għalek, imma issa xħajbiddel. Anka jekk ikolli xi ħaġa concise fidi għal xi ġara, ma ħajnbidel xejn fejti jagħmel ili and that's it speċi, jridu naċċettaw l-affarijiet kif huma. Imma biex iwellit lil Teo l-esperjenza kienet Alla nqas naf nispjega, għax dak il-ħin ħassejt li jisom tawni żewġ titfal fidi. Jisom tawni lil Teo u tawni lil Fejt. Ġifieri vera kelli bżonnu dak il-moment. Taf kif isni fraħt għaż-żewġ titfal. Isni I made up għal dak il-nuqqas li għamilt kważi 5 snin inħoss taf kif li illum inħossni aħjar fuqha wkoll. Il-fatt li stajt nifraħ bit-tifel. Fil-fatt, x'messaġġ għandek? Żewġ affarijiet ħansaqsi fuq il-biċċa xogħol. Għal min forsi ħajgħaddi minn din l-esperjenza li jwellet tarbija bid-Down syndrome. U għal dawk li għandhom tfal forsi jekk mhux bid-Down syndrome, mart rari u qed jibżgħu li jieħdu l-pass li jmorru għat-tieni tarbija. Faċli mhijiex. Sewwa, ma fil-verità x'inhu faċli fil-ħajja, ħafna deċiżjonijiet huma diffiċli. Din forsi għal min għadda minna jgħid li ma differenti minn ċertu deċiżjonijiet veru mid-darba welf. U meta tgħaddi minn ċertu esperjenzi forsi issir tista' jew issir iktar negattiva jew naqra iktar pożittiva. Inti tiddeċidi. Però, eżatt, però kif l-affarijiet jistgħu morru ħażin għax illum xorta ma ngħidx li Fejt kienet ħażin. Jistgħu morru tajjeb. Jiġifieri ċ-ċans huwa 50-50. U d-darba eżempju jiena żied li nemmen fuq il-50 tajjeb. I pursued that u fil-aħħar mill-aħħar l-affarijiet marru tajjeb. Sissa għax sal-lum nista' ngħid. Imma ħena mill-lom kuraġġ dawn in-nies li għadhom qed jaħsbuha, ovvjament kulħadd jara s-sitwazzjoni tiegħu sewwa, dan anke biex ikollok it-tieni baby u ma jkunx hemm kundizzjonijiet u xejn, ukoll trid tara s-sitwazzjoni tal-familja, financially, kollox. Sewwa, jiġifieri kulħadd jara s-sitwazzjoni tiegħu, imma minn dak il-lat ma jfissirx li għax taf kif għaddejt minn esperjenza t-tieni waħda ħadd tkun l-istess, anzi hemm ċans kbir li u jekk kollox imur sew tkun rewarding. Hija ħafna rewarding, ħafna. U għal dawk li forsi n-nies li jew ħadu l-aħbar li ħajkollhom id-Down syndrome għadhom kemm kellhom tarbija mid-Down syndrome, x'messaġġ għandek għalihom? Tibżawx mid-Down syndrome. Down syndrome għalkemm xi li twielek bħala aħbar jisa waqgħet bomba fuqek u mhijiex faċli xejn bħala kundizzjoni għax fiha il-kons tagħha sewwa. Imma mhijiex tal-biża daqskemm ħafna nies ipiġġuha. Jiġifieri għandek tifla tifel bħall-oħrajn.
Ġifieri it-tfal jiena nemmen illum il-ġurnata li l-iktar ħaġa għandhom bżonn hija l-imħabba. U bl-imħabba tasal, l-imħabba u b'dawk it-tnej ħatasal kullimkien. U meta ngħid kullimkien ħatasal sa fejn wassal il-potenzjal ta' tfal. Ġifieri jekk ta' fejn tiwassal saw, ta' tajwa jwassal saw, ħanaslu sa fejn laħħaq il-potenzjal tagħhom. Ġifieri ħarsu lejhom bħala tfal qabel id-Down syndrome. Jiena ħares ħafna lejn id-Down syndrome qabel it-tifla u bekk kont ħażin. Fiex ħin kont qed ma jimmux baby għandi. Il-baby x'għandha bżonn biex tikber mhux imħabba. Mela ħanti mħabbti kollha, ħanti ħini kollu u ħanti dak kollu li għandha bżonn bħal kull tarbija oħra. U tasal. Bil-pass tagħha u ma naslu. Qed tiġini issa mistoqsija ġo moħħi, u din relatata ħafna ma' din li għadni kemm saqsejtek issa kif ħajpreparaw ruhom. Ovvjament, ġili mhux kulħadd ikun jaf mill-ewwel li t-tarbija għandha Down syndrome, forsi tkun mixja bil-pusher ta' fent in-nies jew bil-prem, jittawlu u mbagħad jinnotaw il-features. U forsi jinħasdu. Kif kont tmur magħha dik? Ara inti meta l-ewwel ħaġa meta ġejt biex indawar il-pusher tħares lejn nies kienet xi ħaġa li ħassejtha diffiċli biex nagħmel. Ġifieri kontini ngħid tajt illum isni hekk għax inti tibda tiltaqa' man-nies u n-nies congratulations kellek il-baby u għadhom ma jafux li l-baby għandha Downs, kif ħanejdilhom, kif issa xkien ħajaraw ħajinħasdu, fimt? Ġifieri dawn in-nies li naf qed nitkellem. Dik kienet waħda mir-raġunijiet ukoll għalfejn isni mort public, mhux kulħadd l-istess again, jiena bħala Grazzjella li kienet għenitni. I don't need to explain myself. Għax kulħadd kien jaf qisu. Daqshekk. Din il-baby li kellna, din nifejt u m'hemmx mistoqsijiet fis-sens. Ma kellekx għalfejn tispjega ruħek. Il-baby tagħna fejn ħanim bil-baby tagħna dan wara li għadda ftit żmien sewwa mhux Mhux nista' nimmaġina. Imma insomma, ġitu għan fajndej għat din it-tifla tiegħi jiena ma nistħix ma niddejjaqx nurija lid-dinja u dawwarta, and I was fine. Mbagħad tibda tara l-ħajs tan-nies. Fejn terġa' bda kienet żgħira kienet iktar titħaq il kulħadd, tixxejr il kulħadd. Ħafna nies il-maġġoranza jitqula, jiggustaw, jxejrula meta kienet żgħir iktar u iktar taf kif. Issib nies li jħarsu lej il-baby u jħarsu lej il-mader biex jaraw jekk qed jaraw sew naħseb hekk il-features tad-Downs jew inkella u similarities bejn il-mader dik kienet iddejjaqni daqsxejn to be fair għax taf kif. Tista' tħares lej baby bħalma bid-Downs bħalma tħares lej baby ieħor. U mbagħad issib nies li fejn tixxejrilhom u tipprova tiġbed l-attenzjoni tagħhom u xejn qaskas. Fimt? U qed nibda ngħid jista' tkun tifla jew tifel ieħor li m'għandhom xejn u dawn in-nies forsi m'għandhomx daqshekk. U jista' jkun ukoll li jdejqu jħarsu biex li forsi jdejqu jħarsu għax ma jkunux jafu kif biex ma jaħsbu, eżatt, jew biex ma jaħsbux li qed jiċċassaw lejha u inti tgħid tara dejja tħarsu lejha xa. Ġifieri għall-bidu kienet iddejjaqni. Illum tirrealizzajt li id-dinja kollha karattri differenti sewwa. Ġifieri iktar u n-nies ma nistax biddilhom. Allura titbiddel inti kif tirċievi dawn l-affarijiet sewwa. U jiena għasni dejjemet fejti għat-tifla tiegħi issa ma kulħadd jagħmel hu. Ekku. Qatt mitħadd ikkuntenta lil kulħadd. Ma qudiem għandha l-fejn tikkuntenta lil ħadd fl-aħħar mill-aħħar. Ħlifna nnifisha. U lilna bħala familja ġifieri. Hemm xi memorja sabiħa ta' fejt illi tibqa' mnaqxa ġo qalbek? Nimmaġina ħafna ta' nimmaġina li hemm ħafna. Naħseb hekk mument li vera kien sabiħ, naħseb kien il-mamudija ta' fejt. Fejt suppost kena nagħmluha fl-Easter ta' meta bdejna bil-Covid u kellna nikkanċellaw il-mamudija tagħha. U kien diġà ħajkollha 8 xhur meta suppost għandet. U meta midżnija f'Jannar ta' wara. Jiġifieri kellha sena u kważi nofs. All right. Għammidnija otzuwa fil-ponti u biex kien tella tisa tellat maħsuda, ma bħaxelet in-nis iċċabċbu, bdiet iċċabċab magħhom. U vera kien moment hekk l-ewwel nies tifsira tal-mamudija lina kienet taf kif xi ħaġa li napprezzaw ħafna f'ħajtna.
Ek, kienet moment vera rħilu li bat indunajna li kena l-Covid u koll, mamudija, imma dik kienet naħseb memorja li vera dik u xaħġa memorja li tibqa mnaqxa f'moħħi biex immorna d-darb tejo. Ġemmorna d-darb tejo. Kienet dizajnija miksurina xil-mami u d-dadi fejkienu fl-aħħar 3 ijiem. Ġviri kienet jiger ħafna biex tara li jenna, ma il-mami u l-familjari tagħna bżon preparawa li issa ġej il-baby u koll. U xin nara l-video ta' kif laqat li l-tejo, kif laqat li jenna, dik eħe memorja, xin rajtom fl-imkien, memx klim biex nid-deskrivi. Nistan immaġin. Kif qed inti li persuna illi l-emozzjoni turjom ħafna. Min jaf x'għamlet ħafna biex iġġimien. Ħafna, iżda laqqas setat naħseb tant kienet overwhelmed bil-emozzjonijiet, għajnej għabdew jitkellmu, vera. Tider ħafna l-mħabba li għandali, ġifiri. Iva, tant tifissata, anzi, li kultant jibata lemmu. Ħanini, Kalli mizu l-pupu taħħa. Ekku. U minn jaf kem jimlija b'kuraċ ukoll u għax ħobba lura. Jena t-tnej li huma narhom tajnuna l-xulxin. U l-ek li nixtieq minnhom u diġà qed tidher il-ħaġa li qed jgħallem lilha, ġifieri naf jekk qed jitgħallem in-numbers u tgħidx kemm improvjat fin-numbers. Għax tibgħet ikkopjah. Il-vokabularju tgħidx kemm kibier kemm innabtew, għax hu ovvjament jibda taf kif. Eżatt. U aħna noqogħdu naqsmulu s-sillabi għax ovvjament tallimna x'irridu nagħmlu magħha allura issa napplikaw ħalih ukoll. Awtomatikament jiġu ċertu affarijiet. U innotajna li fejt diġà għamlet progress kbir kemm ilu tejo f'ħajjitna, ġifieri dik waħda. U mbagħad lilu nixtiequ li minn għandha jieħu l-affarijiet tal-ħajja. Ġifieri kif tħares lejn nies, kif tħobb how you care for others, ġifieri li jkun empathetic, fimt, nixtieq ħafna li u jieħu dawk il-valuri sbieħ minn għand toħtu ġifieri li tħobb is-soul tal-persuna. Li l-persuna kif tidher il-persuna. Ma taqafx magħha mill-kondizzjoni, mill-wieċ, mill-figura taf kif. Ekku. Fejt hekk tħobbha min-nies u vera nixtieq li tejja jkun iħobb bl-istess mod għax hija xi ħaġa sabiħa ħafna. U I'm pretty sure li diġà bita mill-imħabba li rċevit minn għandkom u kollox. Fejt maħbuba. Fejt maħbuba. Proset, grazzi, ma nafx għandek xi ħaġa li tixtieq iżżid. Koprejna kollox, u l-lum xtaqt nitkellem ħafna fuq it-tieni baby, ġifieri nexxinna wkoll għax nemmen li tagħmel ħafna kuraġġ li. Jiena li dik kienet waħda mill-iktar affarijiet li inspiratni fik, apparti li taqsam il-samt mas-segwaċi tiegħek, il-ġerni tiegħek ta' fejt u qajjimt kuxjenza kbira. Il-fatt illi tajt kuraġġ in-nies li jittamaw fil-futur sabiħ. U fejn hemm it-tama mill-ħajja dejjem. Ġifieri imorru kif imorru l-affarijiet, it-tama hija xi ħaġa sabiħa li. Proset ħadd gost ħafna Tanti ħorjina. U grazzi ta' kemm tqajjem kuxjenza pożittiva kemm fuq id-Down syndrome u kemm kif tħares lejn il-ħajja. Thank you. Proset.